Flimkien il-qoddim din kienet lajta 6 snin ilu meta Robert Abela ingħata il-fiduċja biex imexxi lill-pajjiż u lill-Partit Laburista fid-diskors tiegħu li kien il-qofol waqt iċ-ċelebrazzjonijiet spettakolari fil-kumpless sportiv tal-Kottonera il-ġimgħa filgħaxija. Dr. Abela sostna li ta' kuljum mindu ingħata dik il-fiduċja u taħiltu kollha favur il-ġid ta' kull wieħed u waħda mis-soċjetà f'pajjiżna. Kont poġġejt ruħi l-qoddim, kont ġejt għandkom ġewwa djar tagħkom. Messaġġ ta' għaqda. U dakinhar kont tlabtkom sabiex temnu fija. Illum ninsab hawnhekk qudiemkom u nistaqsikom. Għadkom temnu fl-għażla li għamiltu dakinhar? Jien dik l-għażla tiegħi għadni nemmen fiha b'konvinzjoni. Kuljum minn dakinhar illi fdajtu fija tajt ħilti kollha u saħħti kollha likom għall-moviment tagħna, għall-Malta tagħna illi aħna tant kburin biha. Tul id-diskors Dr. Abela ta' elenku tal-kisbiet mill-Gvern Laburista u qal li minn ekonomija staġnata bil-qatt li sab Joseph Muscat illum pajjiżna sar l-aktar ekonomija dinamika fl-Ewropa u l-aktar ekonomija li sansitra se tikber sal-2030. Dr. Abela qal kif fl-aħħar 13-il sena il-Gvern Laburista irnexxielu ikabbar l-ekonomija dinamika fl-Ewropa. Dan wassal biex bisfidi internazzjonali bla preċedent pajjiżna xorta waħda jitkellem biss dwar investiment differenti mill-bqija tal-Ewropa. Semma kif il-pensjonijiet irdupjaw mill-2013 u semma kif 6 snin il-pensjoni minima għoliet b'6 € iżjed ta' kuljum. Ġie irdupjat il-Children's Allowance waqt li l-Gvern ukoll introduċa żewġ tax cuts storiċi fl-aħħar żewġ budgets tiegħu. Daħħalna benefiċċji ġodda bħal Carers Grant, il-mekkaniżmu addizzjonali kontra l-għoli tal-ħajja t-tieni kola. L-Gvern ħallas il-kera ta' dawk li daħlu f'kirja qabel il-95, lotja, għal first time buyers u min jixtri FUCA jieħu aktar otjiet. Il-ħlas ta' 1500 € lilkom ġenituri li tfal tagħkom jibqgħu jistudjaw, lotja sa' 2000 € lil ġenituri ġodda. Tista' tibqa' dej u ma tiqaf qatt x'għamilna. Għall-ewwel darba Malta, l-ewwel darba fl-istorja ta' dan il-pajjiż għandna l-inqas rata ta' qatt fost l-istati membri kollha tal-Unjoni Ewropea, l-inqas rata ta' qatt. 6 snin. U fil-waqt li għamilna dan kollu kienu 6 snin li fihom il-ħaddiema setgħu qattaw aktar ħin ma' familthom. Għax ma baqgħux jinsterqu il-festi pubbliċi illi jiġu fil-weekend. Dr. Abela tenna li l-Gvern se jkompli jimxi l-qudiem anke permezz tal-Viżjoni Malta 2050. Lestu ruħkom għax għadna lanqas biss bdejna. Bil-Viżjoni Malta 2050 irridu nsiru mal-aqwa tad-dinja fil-ħolqien tal-ġid. Imma aktar importanti minn hekk fl-iżvilupp uman, aktar flus iva, ibiżjed ħin ta' kwalità u kwalità ta' ħajja aħjar li jkollok aktar ħin mal-eżis tiegħek u aktar postijiet sbieħ fejn tqatta' dan il-ħin. U sostna li d-differenza bejn Gvern Laburista u l-Gvern Nazzjonalista idikbel politika ta' austerità u l-politika progressiva. Il-Prim Ministru sostna li waqt li l-Gvern qed jinvesti favur in-nies l-Oppożizzjoni li għandha iżjed minn 32 miljun € dejn ħsiebha li taqta' il-qlub għax titkellem biss fuq id-dejn. Għal daqstant hawn staqsa xi jippreferi l-poplu jekk hux il-Gvern Laburista bil-membri tiegħu huma il-garanzija li jkomplu jaħdmu qatih favur iżjed ġid għal familji u n-negozji lokali jew inkella l-Oppożizzjoni Nazzjonalista li waqt li kompletament tawgura biss in-negattività għal pajjiżna laqqas biss kapaċi issolvi il-problemi interni li qed jifnuha.